Tħallix flusek fil-bank għax jaqbillek tinvestihom fl-iskema ta' dejn sigriet tal-Partit Nazzjonalista. Kien dan il-parir ewlieni li tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil meta l-ħadd filgħodu kienet jindirizza lill-attivisti tiegħu fil-Gażin Nazzjonalista ta' Ħaltarxien. Aħna qegħdin nilqgħu l-offerta li għamlulna ħafna nies li avviċinawna u li qalulna aħna minflok impoġġu l-flus tagħna għall-bank u ma neħdux kważi interessi. Intkom tagħtuna interessi aħjar u aħna għadna mhux nagħmlu għal bniedem wieħed din. Din id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil titfa' dawl fuq l-attentati disprat li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel biex iħeġġeġ lin-nies jinvestu flushom f'partit fallut flok iħallu l-assi finanzjarji tagħhom fil-Banek Maltin. Kienet is-Segretarju Ġenerali Rosette Take li qalet li fil-ħajja xejn mhu garantit u bekk m'hemm ebda garanzija li l-Partit Nazzjonalista se jkollu kapital garantit biex irott lura dak li ssellef. L-iskema hi waħda ta' ħabi għaliex l-ismijiet ta' min se jsellef lil Partit Nazzjonalista mhux se jkunu ppubblikati. Suspetti li jkomplu jitqanqlu aktar meta l-Viċi Kap tal-Partit Mario De Marco ma ċaħax li se jaċċettaw anke flus kontanti. F'diskors ta' ftit aktar minn nofsija b'ton aggressiv, il-kap tal-Oppożizzjoni nfex f'attak bla rażan kontra ħidmet il-Gvern, iżda kompla jiddefendi l-iskema tad-dejn sigriet li inċidentalment ġiet imħabbra ftit wara l-introduzzjoni tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. L-iskema li ġiet imħabbra baxx nhar ħamis ix-xirka hija meqjusa bypass għal-liġi tal-finanzjament tal-partiti li l-Partit Nazzjonalista qatt ma daħħal fis-seħħ. Iżda Simon Busuttil l-iskema ta' dejn sigriet għandha skopijiet indaf. Illi hija skema illi hija mfassla apposta biex tnaddaf il-finanzjament tal-partiti.